It-tnejn filgħodu d-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi u l-avukat Bernard Grech iltaqgħu fi stabbiliment tax-xorb f'Taslima. It-tnejn li huma għadu bil-qiegħda ma' mejda fuq ġenb tal-entratura bis-swit magna tas-sigaretti bi fliexkun ilma u tazza bil-lumija. Jason Azzopardi u Bernard Grech dehru jitħaddtu fil-fond u anke ma riedu lil ħadd min jitellifhom mid-diskursata li kellhom. Saħansitra ġurnalist li daħal fil-ħanut fejn kienu qed jitkellmu semagħhom jiddiskutu tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u semmew lil Ribelli u lil Teris Komodini Kakija fid-diskursata. B'din il-laqgħa nifhmu li issa Jason Azzopardi qed ikompli jmexxi l-konfoffa kontra l-kap Nazzjonalista Ribelli u jimbotta lil Bernard Grech. Apparti Jason Azzopardi li der ovvju li qed jappoġġja lil Bernard Grech f'dawn l-intriċċi kollha li għaddejjin fil-Partit Nazzjonalista mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, hemm deputati Ribelli oħra mill-fazzjoni Busuttil li qegħdin wara Bernard Grech. Maħsud kif sab Kruta One News barra meta mistoqsi jekk hux ser ikun hu ż-żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil għat-tmexxija tal-Partit, Bernard Grech li kien għadu kif tkellem ma' Jason Azzopardi esponent ewlieni tal-fazzjoni Busuttil stqarr li l-laqgħa kienet intiża sabiex fi kliemu jisma' l-polz vera tal-Partit. Fil-fatt jistgħu jtuni dawl aħjar fuq il-polz veru tal-Partit u tal-pajjiż ukoll. B'din id-dikjarazzjoni ħareġ ċar li Bernard Grech qed jaħdem mal-fazzjoni tar-Ribelli jew aħjar dik ta' Simon Busuttil. Nefhmu li Jason Azzopardi issa mhux wara Teris Komodini Kakija li kienet il-persuna li d-deputati nazzjonalisti li sfiduċjaw lil Delija riedu bħala kap tal-oppożizzjoni. Dan għal-fatt li l-fazzjoni ta' Simon Busuttil tħoss li Bernard Grech bħala ż-żiemel tagħha jikbru ċ-ċansijiet li jieħdu mill-ġdid ir-riedni tal-Partit u jelbu lil Delija fit-telliq għall-kap. Bernard Grech li qed jikkunsidra li jikkontesta l-kap u jtajjar ras Ribelli saħaq li hu jemmen fid-demokrazija. Jiena nemmen fid-demokrazija. Bernard Grech ċaħat li r-Ribelli qed jippruvaw jaħdmu ħadma lil Delija billi jneħħuh f'telliqa ġdida għall-kap. Qal jaħseb x'jaħseb il-poplu dwar dan huwa ma jaqbilx mal-fehma tan-nies. Tirrikonoxxi l-fatt li dan dik fazzjoni li tista' tgħid il-Ribelli għalgħu mill-pożizzjoni li ġielet fiha demokratikament. Dak qed tgħidu inti. Jgħidu n-nies ukoll. Napprezza li qed jgħidu n-nies u nirrispetta dak qed jgħidu n-nies, però mhux bil-fors naqbel ma dak li qed tgħid inti u li qed jgħidu n-nies. Fil-jiem li għaddew, Bernard Grech nieda b'mod sottili l-kampanja tiegħu u beda jdur il-gażini nazzjonalisti.